Instab mejjed l-addas li fl-aħħar 24 siegħa kienet għaddejja tfittxija lih mill-membri tal-Forzi Armati ta' Malta fl-inħawi ta' Buġibba San Pawl il-Bahar u l-imġiebaħ. Il-vittma Christian de Gabriel li għandu 35 sena kien miż-żejtun iżda kien joqgħod ħalaxaq u kien soldat fl-AFM u kien stazzjonat fis-sezzjoni marittima tal-Armata. De Gabriele kien missier ta' tifla, raġel li kellu ożza l-martu għal-bintu u mħabba kbira lejn il-futbol u kif ukoll anki għal-baħar. Chris De Gabriele kien ukoll plejer mat-tim ta' Paula Cordin imexxija mill-coach Jonathan Sherry. Christian kien raġel tajjeb ħafna, qalbu tad-deb. Ikollok bżonn xi ħaġa jċempillek u jgħinek żgur. Moment diffiċli ħafna. Ma nafx kif ħanna ċettaw li mhux ħanaraw iżjed magħna. Kellu l-ewwel il-familja, mbagħad il-futbol, ix-xogħol u mbagħad imur jum. Ġieli kont imur ħdejh fil-garax, nagħmlu xi sija nitkellmu, jgħidli hemm no pjaċir ġonjen. Mur jgħidli li kelli niġi hawn fejn kien jilgħab hu. Għamilna ħafna żmien jiskorja ftik il-lasta. Ġejdaw illum nagħmlu dal-messaġġ ġifieri. Tkellimna wkoll ma' Clayton Sherry li kien jilgħab ma' Chris. Xokku ma tippretendix għax daf illi kif qed ngħidu waqafna naqrissa żmien is-sajf u mbagħad nerġgħu nibdew it-training u min jobsor li mhux se terġa' taraħ ma nafx. Sorsi ta' Net News indikaw li flimkien ma' De Gabriele kien uffiċjali kien qed jogħdos miegħu u ma' tnejn kienu qed jozzu bin-nifs u kien sieħbu li talab għall-għajnuna tal-Forzi Armati ta' Malta. Mhux qed ikun esklus li l-addas intlaqat minn xi dajsa kif jidher li l-ħabel tal-baka tiegħu instab maqtuħ. Il-katavru tal-vittma instab għal ħabta ta' 9:15 ta' filgħodu fejn huwa tela l-art fil-bażi marittima f'xatt it-Tiben fil-Florjana. Dwar il-każ infetħet inkjesta mexxija mill-Maġistrat tal-Assa Monika Vella li ħatret bosta esperti sabiex jgħinuha. Il-Pulizija għaddejja bl-investigazzjoni tagħha dwar il-każ b'sorsi jindikawna li fiż-żona tal-Gżejjer ta' San Pawl hemm diversi kameras ta' trasport mulza u fis-sigħat li ġejjin se jkunu qed jiġu analizzati il-filmati tas-CCTV.